Pajjiżna qed isejħilna fid-dawl ta' dan il-mument diffiċli u delikat u għalhekk importanti li l-koll ninsew id-differenzi u naħdmu flimkien b'risq il-ġid nazzjonali. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija wara li l-ħadd il-Partit Nazzjonalista laqqa l-ogħla organi tiegħu u neża d-differenzi kollha ħalli huma s-sejħa nazzjonali li pajjiżna qed jitlobna li nsegwu. Fit-tmiem il-laqa Adrian Dalija ddikjara li mhux qed ngħixu f'mument normali għax qed isaltnu biss l-interessi personali jew dawk partiġjani. Appell l-ewwel nett lill-Prim Ministru ta' pajjiżna illi jinsa l-interessi personali, illi jinsa il-ħakmiet illi qed iġelluh ma jħux l-aqwa deċiżjonijiet fl-interess nazzjonali u minflok iħares biss l-interessi tal-ftit. Il-Kunsill Amministrattiv u l-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iltaqgħu għal din il-laqgħa urġenti fl-isfond tal-iżviluppi fil-qagħda politika tal-aħħar sigħat f'pajjiżna. Fost oħrajn dan wara li matul il-jum tas-Sibt issejjaħ mill-Pulizija anke l-Ministru tal-Gvern Laburista Chris Cardona. L-istess Ministru fi kliemu stess kien mistoqsi wkoll brabta mal-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia. Il-membri tal-Kunsill Amministrattiv u tal-Kumitat Eżekuttiv preżenti għal din il-laqa approvaw ukoll riżoluzzjoni b'vot unanimu li tressqet mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Fija, fost oħrajn, jinsistu li minnu fih il-Prim Ministru jerfa' hu r-responsabilità politika billi jirriżenja u jitilqu miegħu il-Ministri u l-persuni ta' fiduċja tiegħu li ħamġu lil pajjiżna meta nqabdu f'xibka ta' korruzzjoni. Dan apparti li jinkoraġġixxu lill-istituzzjonijiet kollha li jolew għal ġurament li ħadu li jaħdmu biss fl-interess tal-poplu u li jaqdu dmirhom bl-ebda biża' u favuri kif ukoll li jassiguraw li l-ġustizzja issir bla ebda intħil u tidher li qed issir. Hemm involut kbir u żgħir. Il-laqgħa tal-Eżekuttiv u l-Amministrattiv issegwi laqgħa oħra tal-Partit Nazzjonalista is-Sibt fejn il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista b'vuċi waħda talab għal sessjoni b'urġenza tal-Parlament. Madankollu l-Speaker Angelo Farrugia fi stqarrija konferma li l-Gvern mhux jaqbel li jitlaqqa l-Parlament b'mod urġenti. Fid-dawl ta' dan is-Sibt filgħaxija l-Oppożizzjoni innutat l-istat ta' paniku u biża' mill-verità li jinsab fiha l-Gvern tant il qed jibżgħu wkoll mid-diskussjoni.